Abela għet jurta bil kbir bċertu diskors taftaħi li ħafna jħossu li huwa barra mill-loku meta mietu tant nis u meta mardu num li gbar ta' personi. Dawnu ħafna aktar u mal-fatturi għet wassu sabiex il-Prim Ministru Robert Abela u l partit Laburista għet inaqsu fl-appoċ. Dan kien il-ħsib tal-eks konsillir Laburista Desmond Zamit Marmara fil-blog tijaw i publikat fil-sit newsbook.com.mt. U il-ħat sħarriċ l opinjoni pubblika i mill mil-gazzetta Malta Today wara distag bejn Robert Abela u Bernard Gregg komplajon os. Huwa Robert tabela qed ipoġġi l-interessi tal-ekonomija qabel is saħħa tal-poplu, fejn abela qed jurta bil-gbir b'ċertu diskors illi ħafna jħossu li huwa barra mill-loku, meta mietu tant nies u meta mardu numri kbar ta' persuni. Zamit Marmara qal li jeħtieġ dwar il-pandemija jieħu deċiżjonijiet li jħarsu l-impjigi u s-saħħa ekonomika ta' Malta, ma fejn hemm bżonn jeħtieġ ukoll li jkun d li ibsin u mhux popolari, jekk il-ħarsin tas-saħħa pubblika jitlobek. Wara li s l’opinjoni opinjoni pubblika kommissjonat mil-gazzetta Molto Today, mar marrajajt li dawn il-figuri u mar ta' problema li għandhe eru li marru lura għal-qabel l-2013. Il-problema kienet tinsaf fil fat li beda jiġi aċċettat kulħadd u llum nafu kemm kienu ġew nies mal-Partit Laburista sempliċement għax kienu opportunisti u mhux għax kellhom il-prinċipi laburisti għal album. Zamit Marmara mara qal li tmexxija tal-Partit Laburista hemm bżonn li tifhem darba għal dejjem li ħafna nisa prinċipju xebgħu bl-opportunizmu sfranat ta' ċerti nies assoċjati mal-Partit Laburista li donom daħlu fil-politika biss biex avvanzaw u jagħmlu l-flus. Desmond Zamit Marmar li ħafna Maltin, inklużi ħafna Laburisti, issa qed u bi li għalih l-interessi ta' ċerti lobbies iġu qabel dawk ta' kumplament tal-poplu.